Kien estradit minn Malta l-Pollak li l-ġimgħa l-oħra kien arrestat f'pajjiżna brabta ma' qtil makabru ta' għalliema tat-Taljan fil-Polonja. Il-Pollak Kajetan Poznanski tenaq minn pajjiżna l-ġimgħa l-ħabta ta' 11 ta' filgħodu fuq ajruplan tal-awtoritajiet Pollakki. Dan wara li madwar satejn qabel ħareġ mill-ħabs ta' Kordin fost sigurtà stretta. Ir-raġel ta' 27 sena kien ilu mfittex mit-3 ta' frar bħala suspettat ewlieni ta' qtil makabru ta' mara ta' 30 sena. B'xabla ta' samuraj u fi qtil li jiġbaħ iktar xi xena minn tal-films jidher li l-mara nstabet brasha mħanxra u ġisimha kien imqatta' f'biċċiet biex wara prova jagħtih in-nar bilan li jgħatti l-provi. L-awtoritajiet f'pajjiżna kienu qed isegwu l-każ wara li ħareġ mandat ta' arrest Ewropew u fil-Belt Valletta arrestaw il-Pollak nhar is-17 ta' frar. Dan wara li kien ilu diversi jiem jgħix f'guest house il-Belt wara li daħal Malta bil-baħar. Meta l-ħamis tal-ġimgħa l-oħra l-Pollak tressaq il-qorti m'għamel l-ebda oġġezzjoni għat-talba ta' estradizzjoni biex minnu fih bdew il-proċeduri biex jaffaċċja il-ġustizzja f'pajjiżu.